Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U tieżis inġbarna biex nibdew żmien tas-sew qaddejs li fih il-mulej jekk aħna niftħu l-qalb tagħna les li jagħtina ħafna grazzi. Jew permezz ta' din l-Ewkaristija tal-lejla nitolbu biex il-qalb tagħna tinfetaħ beraħ ħalli matul dawn l-40 jum li jfirduna mill-festa kbira tal-Għid aħna nagħmlu l-mixja ma' Ġesu li sejjer lejn il-Kalvarju. Mixja mhux biss fiżika, imma fuq kollox mixja fil-qalb. Mhux biex mixja fil-meditazzjonijiet tal-kelma talla u tal-xeni tal-Via Sagra, imma fuq kollox mixja ta' konverżjoni. Nitolbu. Għattina mulej li nibdew bis-sawm imqaddes it-taħriġ għat-taqbida tagħna bħala dixxipli ta' Kristu. Ħalli nitwettqu bil-qawwa tar-rasan u nissiltu tajjeb kontra l-ispirti tal-ħażen. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-profeta Joel. Dan jgħid il-mulej, erġgħu duru lejja biqlubkom kollha, bis-sawm, bil-biki u bl-ilfieq. ċartu qalbkom u mhux ilbieskom, u erġgħu duru lejn il-mulej Alla tagħkom, għax hu twajjeb u ħanin, tqil biex jinkorla u kollu tieba, u jisobih għal ħażen. Min jaf jerġa' x'jibdielu jisobbih u jħalli barka wrajh, offerta tal-ikel u tax-xorb lill-mulej Alla tagħkom. Doqqu it-tromba f'Sion, ordnaw sawma, sejħu laqa imqazza, iġbru l-poplu, qazzu l-ġema, għajtu x-xjuħ, iġbru tfal u trabi tal-ħalib. Ħajoħroġ l-arus minn ġo kamartu u l-arusa mill-kmajra tagħha. Bejn il-portiku u bell-artal ħajjibku l-qassisin il-qaddejja tal-mulej u ħajjgħidu ħenna l-poplu tiegħek mulej u la tħallix il-wirt tiegħek jaqa' għaż-żeblieħ u jiġi fil-sien il-ġnus. L-għala għandu jingħad fost il-popli fejn hu Alla tagħhom. U l-mulej ġietu għejra għall-art tiegħu, għader il-poplu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien, o Alla, ħenna għalina għax dnibna. Ikollok ħniena minni, o Alla, fit-tjubitek. Fil-kobor tal-ħniena tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi. Naddafni mid-dnub tiegħi, ngħidu, o Alla ħenna għalina għax dnibna. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kont rik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt, ngħidu, o Alla ħenna għalina għax dnibna. Oħloq fija qalb safja, o Alla, u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek, ngħidu, o Alla ħenna għalina għax dnibna. Rodli lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi spirtu qalbini wettaqni. Iftaħ li xuftejja Sidi u fommi xandar it-tifħir tiegħek, ngħidu, o Alla ħenna għalina għax dnibna. Qari mit-tieni jitra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, aħna nagħmluha ambaxxaturi ta' Kristu, bħalli kieku Alla stess qiegħed isejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fuq li nitolbu f'ġieħ Kristu. Ħallu l-Alla jħabbrilkom miegħu. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub
Alla għamlu dnub għalina stess, sabiex aħna insiru fih ġustizzja ta' Alla. La darba qegħdin naħkmu fl-imkien ma' Alla, aħna mela nħeġġukom biex ma tirġifux il-grazzja tiegħu għal xejn. Għax hu jgħid, fi żmien it-tajjeb smajtek, f'jum is-salvazzjoni jentek. Araw, issa hu żmien it-tajjeb, araw, issa hu jum is-salvazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Illum l tħabsux qalbkom iżda jisimgħu leħen il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: qisu li l-għemil tajjeb tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidhru qudiemhom, għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand Missierkom li hu fis-smewwiet. Mela, meta tagħmel karità tmurx iddoqq it-trombi quddiemek kif jagħmlu dawk ta' wieġb ieħor fis-sinagogi u fit-triqat biex in-nies tfaħħarhom. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta tagħmel karità idek ix-xellugija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel il-leminija biex hekk il-karità tiegħek issir fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu moħħbi iroddlok hu. U meta titolbu tkunux bħal dawk ta' wieġb ieħor għax dawk iħobbu joqogħdu jitolbu bil-wieqfa fis-sinagogi u f'salib it-toroq biex jidhru quddiem in-nies. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta titlob idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, agħlaq il-bieb warajk u itlob lil missierek li hu fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi iroddlok hu. Meta issumu tqarsux wiċċkom bħalma jagħmlu dawk ta' wieġb ieħor, għax dawn ikerħu wiċċhom biex quddiem in-nies jidhru li huma sajmin. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta tkun sajjem idlek xarek u waħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem, imma quddiem missierek li hu fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi iroddlok hu. Il-kelma tal-mulej. Fil-Vanġelu tal-lum Ġesu jaqbad ma' 3 emejjel li kienu jagħmlu l-lowt.
3 mejjel li permezz tagħhom kienu jħossuhom li huma reliġjużi. L-ewwel email kien il-karità, l-elemosina jagħtu l-karità. It-tieni email kien it-talb u t-tielet email kien is-sawm. Kieku kellu jiġi Ġesu illum, fuq li ma email reliġjuż tagħna kien jitkellem. Ġesu lil dawn il-lowt jgħidilhom isma' intom qegħdin tippruvaw tagħmlu opri ta' reliġjon. Tippruvaw taġixxu ta' nies li temnu. U allura qegħdin tagħtu karità, imma l-karità għalfejn qed tagħmluha. Qed tagħmluha biex kulħadd ifaħħarkom. Mela l-karità minnhom x'tagħmluha biex tgħinu tassew lil min qegħdin tagħtu l-flus jew dak li qegħdin tagħtu. Imma qegħdin tagħmluh sempliċement biex l-oħrajn iħarsu lejkom, jammirawkom u mhux biss, imma wkoll biex intom stess tħossukom f'postkom. Forsi l-ewwel naffeċ waħdi jew ma' ħaddieħor, imbagħad nagħti karità biex inserraħ u nwitti dak li jkun qam fil-kuxjenza tiegħi. Imbagħad idur fuq it-talb. U jgħidilhom intom ta' wieċ ieħor. Għax toqgħodu bil-wieqfa titolbu biex kulħadd jinduna li intom qegħdin titolbu. U minflok qegħdin f'komunikazzjoni mal-missier, it-talb għandu jservi biex intom tindunaw illi tiddependu għal kollox mill-missier u biex tħallu lill-missier iħobbkom, minflok li tagħmlu dan waqt it-talb intom x'tagħmlu? Ħsiebkom fl-oħrajn li jħarsu lejkom jew intom stess lejkom infuskom u tgħidu aħna qegħdin tajjeb bil-kuxjenza f'posta għax it-talb li kellna nagħmlu għamilnieh. Imbagħad Ġesu idur għas-sawm. U jgħidilhom intom is-sawm għalfejn qegħdin tagħmluh. Is-sawm qegħdin tagħmluh biex jammirawkom u biex jgħidu kemm għandkom kontroll fuqkom infuskom, kienu jsumu darbtejn fil-ġimgħa, illum tal-kemm kienu obbligati biss isumu darba fis-sena. B'tali mod li kulħadd jgħid kemm għandkom karattru f'saħħtu, kemm intom nies illi qegħdin tippruvaw tagħmlu li tistgħu biex tkunu ta' Alla, imma fil-fatt l-iskop ma kienx ikun biex ikunu ta' Alla, imma sempliċement biex kulħadd iħares lejhom u jammirawhom. U Ġesu jgħidilhom is-sawm li tagħmlu u jgħidu lilna wkoll, is-sawm li nagħmlu ma jservux biex nikkontrollaw lilna nfusna jew biex insawtu jew nippanixjaw b'xi mod lil nfusna, imma jservi dan is-sawm biex minn dak li nwarbu fil-ġemp jekk ikla tiġini 6 euros, 7 euros, dak li nwarrab fil-ġemp jien nagħtih lil min u inqas ix-xurtjat minni. Is-sawm iservi mhux biex ngħid jien le, imma biex dak li nwarrab jien nagħtih karità. U Ġesu allura jwaqqaf fi kriżi, imma fi kriżi sħiħa 3 email importanti tal-fidi tal-Lut. Kieku llum jiġi Ġesu hawnhekk illejla. Liema email tal-fidi tagħna iwaqqaf fi kriżi. Dak li qegħdin nagħmlu aħna stess il-qudiesa, il-purċissjonijiet li minn hawn ftit ieħor ser nagħmlu, il-festej li nagħmlu fis-sajf, il-festi ta' tqarbina u tal-griżma, il-mamudijiet. Xi waqqaf fi kriżi Ġesu? It-tiġijiet tagħna xi waqqaf fi kriżi Ġesu kieku kellu jiġi llum u jieħu ħsieb jara li ma huma l-emejjel illi aħna nagħmlu biex inħossuna parti mill-fidi b'xi mod, parti mir-reliġjon tagħna. Ekku jiena llejla nixtieq nistedinkom nirriflettu ftit propju fil-bidu ta' dan iż-żmien qaddis tar-Randan. Għax Ġesu kieku żgur li jkollu xi jgħid ħafna u ħafna u ħafna fuq il-mod ta' kif aħna ngħixu il-fidi tagħna. Nieħdu s-sagramenti, il-mamudija, għalfejn nagħmdu lill-uliedna aħna, għalfejn nagħmduhom lill-uliedna. Għalfejn nagħmlu l-festa tal-ewwel tqarbina. Għalfejn nagħmluhom il-griżma, għalfejn.
Waħda mir-raġunijiet tista' tkun għax kulħadd jagħmel hekk. Imma hija raġuni biżżejjed possibbli Ġesu kieku jiġi llum ma jwaqqħalniex fi kriżi din ir-raġuni għax is-soltu jsir hekk. Biżżejjed din ir-raġuni għax ħaġa sabiħa tinġabar il-familja kollha, tinġabar fi knisja, possibilment fi knisja fil-kampanja x'imkien imwarba fejn inkunu aħna biss, xi ħaġa intima ta' bejnietna, nagħmlu festa bejnietna, nieħdu gost flimkien, nieħdu pjaċir flimkien, imbagħad immorru niklu ikla x'imkien. Imma possibbli dejn il-magħmudija? Imma possibbli dan hu s-sagrament tal-Ewkaristija tal-ewwel tqarbina li nagħmlu lil uliedna jew xi ħaġa iżjed? U nibdew nistaqsu lilna nfusna jekk aħna sinċiri, jekk aħna veri ma' nfusna. Tagħmel sens li jien nagħmel li tqarbina lill-ibni jew lill-binti u nibagħthom il-quddiesa u jien ma mmurx għall-Ewkaristija. Imbagħad lanqas jibqgħu jmorru huma wara li jirċievu s-sagrament tal-Ewkaristija, tagħmel sens jew ma tagħmilx sens. Jekk ma tagħmilx sens, taqblu miegħi li ma tagħmilx sens, għaliex jirnexxielna nagħmlu azzjoni bħal dejn nonfqu ħafna flus imbagħad inħallu bil-mod il-mod dak li aħna nkunu tħallna lih b'entużjażmu il-festa tal-ewwel tqarbina ta' wliedna. Jista' jkun li aħna aktarx ma fimniex jew ma nifhmux xi fisser tas-sew l-Ewkaristija, xi tfisser tas-sew l-ewwel tqarbina. Jista' jkun li aħna dan maħniex nifhmuh. Jista' jkun li l-ewwel tqarbina iktar minn festa, iktar minn ċelebrazzjoni. Jista' jkun li l-ewwel tqarbina illi jien nirċievi d-don ta' Alla f'ħajti u inkompli nirċevih kontinwament għax għandi bżonnu bħala ikel li mantnini. Mhux għax għandi bżonn il-flus, mhux għax biex ma jkollix problemi u diffikultajiet u mart, le. Imma biex naffronta dan kollu, naffaċċja l-istorja tal-ħajja li tiġi li m'għandix kontroll fuqha bis-sens bħala bniedem, bħala iben ta' Alla fuq kollox. Biex ninduna li lili Alla jħobbni, biex ninduna li lili Alla jimlini bid-doni, mhux oġġetti, imma bl-ikbar don li hu l-istess ibnu Ġesu. Imma l-imġiba tiegħi bħal dik tal-Fariżej turi li jien minix nifhem. L-imġiba tiegħi li jekk jien għamilt il-festa tal-ewwel tqarbina u tal-Griżma u dawk servewni biex jien imbagħad nieqaf għal ftejt, nibda nieħu l-lejf minn dakinhar sakemm imiss is-sagrament ta' wara, jien ifisser li ma nkunx fimt x'ġifieri. Dan jiġri fil-festa li nagħmlu tat-tieġ. Imma mhux biss, ma mmorrux biss għall-okkażjonijiet għal dawn is-sagramenti li joħolqu festa fil-familja u hekk għandu jkun. U l-festa tkun kbira u vera daqskemm jien nifhem tassew x'qed nagħmel u daqskemm jien verament inħalli lil Alla jmexxini. U jidħol fl-istorja tiegħi is-sagramenti mhumiex għajr, Alla f'ċertu momenti tal-ħajja jidħol bil-qawwa b'mod differenti skont il-bżonn li għandi jien permezz tas-sagramenti. Jidħol permezz tal-Ewkaristija f'ħajti bħala ħabib tat-tifel u tat-tifla, imma ħabib tal-familja. Jidħol fis-sagrament tal-konfirmazzjoni, jikkonferma Alla lili li minkejja jien adolescenti u bdejt ngħid le u le bis-serjetà kemm lill-ġenituri u kultant anki lilu, Alla jibqa' jħobbni xorta waħda, jikkonferma l-imħabba li għandu għalija. Alla jidħol fir-relazzjoni ta' żwieġ bil-qawwa kollha tiegħu. Jidħol billi qawwini jagħtini l-qawwa tal-imħabba, jidħol bl-imħabba tiegħu, anzi aħna nħallu lilu idaħħalna f'imħabbtu. Nagħtuh il-permess li l-imħabba tagħna tkun l-imħabba tiegħu. Kemm xi ħaġa kbira u qawwija. Kemm xi ħaġa sabiħa li tagħmel sens fil-ħajja. Immorru għal manifestazzjonijiet tal-fidi tagħna. Il-purċissjonijiet tal-ġimgħa l-kbira. Kemm irridu noqogħdu attenti biex dawk il-purċissjonijiet tal-ġimgħa l-kbira jsiru
verament manifestazzjoni ta' fidi u mhux il-karnival tal-aħħar tar-Randan. Kemm irridu noqogħdu attenti biex dawk il-proċissjonijiet ikunu il-frott ta' mixja tar-Randan, ta' mixja ta' konverżjoni, mixja ta' smieħ tal-kelma, mixja ta' talb, mixja ta' karità u ta' għajnuna vera lil proxmu. Kemm irridu noqogħdu attenti biex dawn il-manifestazzjonijiet tal-fidi tagħna ma jkunux sempliċement għall-interess personali għalija, għalina, biex nieħdu gost, għalina, biex inkunu sew, għalina, dak ukoll, imma mhux dak l-ewwel qabel kollox. Bħalma dawk il-Farizej baqgħu bħalqhom imbellaħ quddiem dan id-diskors ta' Ġesu aħna wkoll, jien l-ewwel wieħed tafux. Jien illejla nistaqsi għalfejn qed inqaddes, għalfejn nippriedka. Aħna għalfejn inqadsu, għalfejn nitolbu u kif nitolbu, għalfejn u kif inqadsu u nistaqsi jien. Meta nqaddes waħdi ġo kamra għax ma qaddixx, inqaddes bl-istess mod meta nqaddes quddiem knisja nies, jew ma jimpurtax għax inqiegħed waħdi. Is-sagrament tal-qrar tagħna aħna nqarru imma jien qiegħed inqer, jien inqer. Dan kollu rridu naħsbuh matul ir-Randan. Inkella nagħmlu ħafna ħwejjed sbieħ, affarijiet sbieħ li jtiru mar-rieħ. Is-sem tagħna, il-kor qiegħed idoq u jkanta. X'inhu l-iskop għalfejn? Għalfejn biex wara ngħidu kien hemm ċelebrazzjoni sabiħa. X'inhu l-iskop tal-kant tagħna? X'inhu l-iskop ta' kull ma nagħmlu fil-fidi tagħna? Dan hu qiegħed jgħidilna Ġesu fil-Vanġelu tal-lum. U jekk aħna rridu neħduh bis-serjetà lil Ġesu, jiena naħseb li għandna bżonn ta' ħafna ħin naħsbu fuq il-konverżjoni personali tagħna. U mhux tant fuq id-difetti u l-problemi ta' dak u d-difetti tal-ieħor. U nixtieq verament inħeġġiġkom illejla nieqafaw biex dak l-irmiet li dalwaqt jitpoġġa fuq rasna ma jkunx irmiet li jfakkarna fil-mewt. Qabel il-konċilju, is-saċerdot kien jgħid ftakar ta' tinsiex trab kont u trab titterġa' ssir. Naħseb illum għandna bżonn niftakru aktar minn dakinhar. Għax ninsew li trab konna u trab, però mhux dak l-iskop tal-irmiet. L-iskop tal-irmiet x'inhu? Indem u emmen fil-kelma, indem u emmnu fl-Evanġelju. L-iskop tal-irmiet x'inhu? Illi bil-qawwa tal-kelma Alla li hija l-irmiet, għax l-irmiet għandu s-saħħa ta' fertilizzant. Illum jintuża inqas in-nar għal ħafna affarijiet, in-nar fih innifsu. Imma n-nar u l-irmiet li jħalli iservu ta' fertilizzant biex dik l-art verament tiġi mejjuna ħalli tagħti l-frott. Hekk għandu jkun l-irmiet sinjal tal-kelma li aħna nisimgħu. L-eżerċizzi inħeġġiġkom bil-qalb biex ma nħallu xejn ifixkilna u tellifna. Biex nisimgħu il-kelma. Ħalli nsibu saqajna fil-fidi. Nsibu saqajna. Ħanitu eżempju sempliċi ħafna u nieqaf bih. Jekk jien naf li qed nagħmel itqarbina lit-tifla biex din tkun bħall-oħrajn għax inkella tgerger illi missi tagħmilha u sħabha kollha tal-klassi qed jagħmluha. Jekk jien naf li wara tqarbina li ser tagħmel din it-tifla, jien mhux ser nersaq iktar lejn il-knisja almenu sal-griżma. Anki biex intellaħħa l-katekismu. Anki biex nipprova xi darba se jkun penitenza kbira. Penitenza kbira. Kollox fuq l-istonku tiegħi. Kollox fuq qalbi. Kollox fuq qalbi. Għaliex? Għax l-iskop mhux ċar. Għaliex? Għax l-arfien mhux tajjeb. Dan hu l-Vanġelu tal-lum. Dan hu l-Vanġelu. U mbagħad bil-mod bil-fors nitbedu mill-emejjel tal-fidi. Għaliex? Għax inti fl-aħħar mill-aħħar dak li ma jagħmilx sens ma tibqax tagħmlu. Ejjew nitolbu lil mulej biex di ma tkunx ċelebrazzjoni oħra ma l-soltu nagħmlu ħafna. Jien l-ewwel wieħed. Imma nħallu lil mulej verament jidħol fl-istorja tagħna u meta jidħolu bil-qawwa tiegħu, bil-qawwa tal-kelma tiegħu, jiġru affarijiet kbar u affarijiet sbieħ.
ħuti Jeżies. Bl-umiltà kollha nitolbu lil Alla l-Missier biex isawwab il-milja tal-barka tiegħu fuq dan l-irmiet. O Alla, Int ħenna lina meta numiljaw ruħna quddiemek u bitpattija li nagħmlulek ittaffi l-korla tiegħek għalina. Fil-ħdina tiegħek isma' t-talb tagħna, kun twajjeb magħna u sawwab il-grazzja tal-barka tiegħek fuq dan l-irmiet li aħna l-qaddejja tiegħek fil-bidu ta' dan ir-randan sejrin inqednu fuq rasna biex wara li f'dawn il-ġranet qaddisa nkunu ħejjejna ruħna u saffejna midnub jistħoqilna naslu biex niċċelebraw sewwa l-misteru tal-għid ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ħuti Jeżies, Alla ma jridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix. Qalbna niedma inresqu qudiemu dawn it-talbit tagħna fil-waqt li ngħidu mulej għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Mulej għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Biex il-poplu Nisrani jgħix l-impenn tar-Randan billi jagħti widen bil-fidi għall-kelma tiegħek nitolbu. Mulej għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Biex il-bnedmin kollha jilqgħu l-istedina ħajamlu ħbieb miegħek u bejniethom għax issa huwa żmien ta' salvazzjoni nitolbu. Mulej għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Biex dawk li birdu fil-fidi u jgħixu l-impenn nisrani b'mod superfiċjali jerġgħu lura lejk b'qalb ġdida nitolbu. Mulej għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Biex fil-waqt li nsumu u nagħmlu l-emejjel ta' penitenzja, aħna nagħtu xhieda vera ta' fraternità mal-membri foqra tal-komunità nisranija tagħna nitolbu. Mulej għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. U Alla missierna, intani fil-ħniena, ilqa' talbiet tagħna wliedek, u għatina qalb niedma biex fil-waqt li niċħdu kull egoizmu ngħixu fi spirtu ta' rikonċiljazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox.
B'sollenità kbira mulej sejrin nofrulek is-sagrifiċċju fil-bidu tar-randan. Nitolbuk li b'emil tandima u imħabba inrażnu fina l-ġibdiet ħżina u nitnatfu minn dnubitna ħalli nitħejjew kif jixraq biex niċċelebraw il-passjoni ta' Kristu ibnek li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, nizzuħajr l-mulej Alla tagħna. Sewaw xiraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna intrażżan fina drawit ħżiena, terfalna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawit tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bieħi faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk ismewjiet, mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewwiet. Imbirek mill-ġej fis-sem il-mulej. Osanna fl-oli ta' Għaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qudusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati ħajl ħobs ratt il-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Takar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar f'ħutna Manuel u Salvina Xerri u l-familja Grima u dawk kollha li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostol għaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li moħħhom infaħruk u nsebħuk
Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nagħmlu l-qalb niftarku li Alla missier u jħobbna u kull ma jitlob minna u għal ġittaqna. Induru lejh u bil-qalb ngħidulu. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li inti trid fija, inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu, li jneħħi dnub ta' dinja, ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, istejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. Għamel mulej li s-sagrament li rċevejna ikun ta' għajnuna lina biex is-sawm, il-penitenza, il-karità u s-smieħ tal-kelma talla ikunu joġbuk u jiswewlna għalfej għantana bi Kristu sidna. Inħeġġiġkom ħafna biex issa dak li bdejna nkompluh segwu l-bulettejn u nieħdu sem. Għada fil-għaxija jkollna l-adorazzjoni eukaristika fis-seba. Nagħmel appella l-Lexo Divina kull nar ta' tlieta hawnhekk fil-Knisja fis-sitta neqsin kwart. Tifsejr tal-Vanġelu tal-ħadd li jkun imiss. Ħdejn il-bieb tal-katedral se jkun hemm is-seminaristi, it-tfal li hawn jieħdu kalendarju tar-Randan u l-karus tal-karità u nitlob lill ġenituri jsegwuhom l-tfal tagħna minn ġurnata għall-oħra. Għada jerġa' jkollna l-katekizmu fil-ħin tal-5 tal-Griżma ikollna l-laqa tal-ġenituri għada fis-7 għal daqstant anke l-adolescenti tal-Griżma minflok fil-5 jiġu fis-7 ta' filgħaxija. Il-mulej magħkom. Birek u Alla lil poplu tiegħek. Int li tħares lil min jittama fik. Salvaħ minn dnubietu, iddefendih mill-għadu u ħejjih tajjeb biex iżomm sħiħ sal-aħħar fl-imħabba tiegħek bi Kristu sidna. Amen. Ikun imbirek is-sem il-mulej. Min issa u għal dejjem. L-għajnuna tagħna fis-sem il-mulej. Li jagħmel is-sema u l-art. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.